Lejlet il-Budget il-Ministru Ostingat ikkonferma fil-Parlament li l-Enemalta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se japplikaw ma' regolatur biex jollew it-tariffi ta' dawl l-Ilma. Il-Ministru spiega li l-Enemalta mistennija ta' mel tarif ta' ftit aktar minn 21 miljon euro fil-periodu ta' bejn april u deċembru. Dan minħabba li t-tariffi imħabbra fl-axħa revizjoni f'Marzu u ma baxxu wis meta mqabbel mal-prezz ta' żejt fis-suq. Għal li dak iż-żmien il-prezz ta' żejt kien ta' kważi 55 dollaru l-barmil u wissa il-prezz huwa ta' 76 dollaru l-barmil. Dr. Austin għal li l-indikazzjoni ija li matul l-2010 il-prezz ta' zzejt sejrġajola dan se jaffetwu l-korporazzjoni a servizi tal ilma għax l spisa tal-elettriku set madwar 5 miljon euro fis sena Il-ministru għat għal u koll il-konsum tal-elettriku nizel bi 8% mill ħar revizjoni li saret għal u koll li xiri ta' zzejt is-sarraf fit 62% tal ispiża totali tal-enemalta. Finalment, il-ministru Gatt u li l-gvern se jibqa' għajn lil madwar 28.000 familja li għandhom tħul baxx.